Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru tal-Ambjent u Żvilupp Sostenibbli Leo Brincat żar l-inċeneratur tal-Marsa huwa kien milquh mill-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Xavier Abela u mill-ogħlu uffiċjali tal-impjant li spjegawlu l-operat ta' dan l-inċeneratur. Fit-tmiem din iż-żjara Leo Brincat qal li lan tal-Gvern ġdid hu li jimxi bl-aħjar mod mal-prattiċi Ewropej fil-qasam tal-iskart mhux biss fit-teknoloġija iżda anke fit-trasparenza. Waqt li saħaq li jemmen fil-kapaċitajiet tal-ħaddiema qal li jridu jiġu indirizzati n-nuqqasijiet li ġew ippreżentati fir-rapport tal-Awditur Ġenerali biex bekk l-istandards jitjiebu għal benefiċċju ta' pajjiżna. Dwar l-awditjar indipendenti li ilu jintalab għall-aħħar 3 snin, il-Ministru Brincat qal li għalissa ntalbet l-informazzjoni kollha mill-Wasteserv. Bil-Gvern se jkun qed janalizza dak li ntqal mill-awditur u tweġibiet tal-Wasteserv. Llum hija t-tieni laqgħa tiegħi fuq il-Wasteserv biex għalkemm ma ġibniex il-medja l-biegħ kelli laqgħa ma' Chief Executive Officer ġewwa Sant'Antnin. Issa tlab ċertu informazzjoni lill-kumpanija qed nimxu pass wara pass. Aħna bbażi tal-informazzjoni li konna nibqgħu mixin sakemm toħroġ il-verità kollha. F'laqgħa li kellu mal-ħaddiema wara din iż-żjara, il-Ministru Brincat serħilhom rashom li l-ebda impjieg mhuwa perikolat. Qal ukoll li fil-ġejjieni huwa dispost li tkun organizzata laqgħa l-ħaddiema tal-Wasteserv li tkun miftuħa anke għall mezzi tax-xandir jekk il-ħaddiema ma jsibu l-ebda oġġezzjoni.